Ġimnied il-proġett imsejjaħ Active Control Sidestick for Aircraft Ground Operation fil-qosor ASCSAGO li permezz tiegħu ġiet sviluppata Active Sidestick li se tgħin lill-bdoti kontrollaw il-veloċità u d-direzzjoni tal-ajruplan waqt li jkun fuq ir-runway. Dan se jwassal biex il-bdoti jkollhom bżonn jużaw inqas kontrolli waqt li l-ajruplan ikun qed jinsaq fuq l-art qabel it-tluq jew wara l-inżul tiegħu. Il-proġett sar b'kollaborazzjoni bejn l-Istitut ta' Teknoloġija Aerospazjali tal-Università ta' Malta u l-Q Aero Limited, kumpanija lokali li toffri konsulenza dwar l-avjazzjoni. Il-proġett ġie finanzjat permezz tal-Programm Nazzjonali Fusion R&I li huwa amministrat mill-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija l-MCST. Il-proġett ħabbar fil-kumpless tal-Esplora fil-Kalkara. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zopparditanti qal li proġetti bħal dawn huma fundamentali għax itejbu l-operat ta' diversi ħaddiema. Irrimarka li dan il-proġett huwa xhieda tal-ħidma eċċezzjonali ta' diversi riċerkaturi li permezz ta' kollaborazzjoni bejn is-settur pubbliku u dak privat twassal għal proġetti innovattivi. Rajna l-iżvilupp ta' prodott tassew innovattiv din id-darba fis-settur tal-ovjazzjoni fejn qed naraw il-kollaborazzjoni fl-aqwa tagħha bejn is-settur tal-akkademja, jiġifieri l-Università ta' Malta, l-industrija kif ukoll is-settur pubbliku. Iċ-Ċermen Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija Jeffrey Pulicino Orlando fisser li tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna huwa dipendenti mill-innovazzjoni. Għaldaqstant permezz tal-programm Fusion u programmi oħrajn, l-MCST huwa kommess li jkompli jaħdem qatih sabiex jikkultiva l-innovazzjoni u jinkoraġġixxi ir-riċerka.